Fortil Services se jkunu qed jinvestu 7 miljun euro fi proġett tal-lido ġdid fiż-żona ta' Tinje. Dan intqal mill-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri fil-Parlament it-tnejn waqt li kienet qed tiġi diskussa l-mozzjoni biex tiġi trasferita art lil Fortina Development Ltd. Fil-Parlament il-Ministru spjega li oriġinarjament il-post fejn hemm il-lido tal-Fortina kien ingħata b'titlu ta' art lil Fortil Services Ltd fl-1991 fi żmien Gvern Nazzjonalista. Dwar dan tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella li spjega li f'Lulju tal-2019 il-Fortina xtrat parti mill-kundizzjonijiet imposti fl-1991 biex ikunu jistgħu jiżviluppaw lido b'faċilitajiet moderni. Dan huwa proċess li għaddej 4 snin bej applikazzjonijiet ma' l-Awtorità tal-Pjanar, applikazzjonijiet ma' l-Awtorità tal-Artijiet u issa wasalna biex jingħata t-titlu. Ħan nispjega fuq it-titlu. Il-lido li kien hemm qabel u r-restorant li kien hemm il-fuq mill-livell tal-promenad, mal-livell tal-promenad, dak kien ingħata titlu ta' xi 1300 metru kwadru fl-1991, fil-1991. Dak it-titlu kien ingħata freehold. Vella spjega li fl-2019 il-Fortina talbu lill-Awtorità tal-Ippjanar biex ineħħu l-pool eżistenti u jimpena ieħor bl-estensjoni ta' foreshore u l-bini ta' restorant. Dan iwassal biex ir-restorant ma jibqax maxxat, iżda isir ħdejn il-pool u qal li bekk se jkun qed jinħoloq pjazza l-użu pubbliku fejn fil-preżent hemm ir-restorant. Kien hemm restorant issa ħajkun hemm 400 metru kwadru art pubblika. Biex isir dak il-proġett kien hemm bżonn ta' riklamazzjoni ta' art mill-baħar ta' madwar 500 metru kwadru. Il-passaġġ li kien hemm qabel ħajjiġi brotta ġdida ma ħajibqa' passaġġ matul il-kosta kif kien hemm qabel u dik l-art il-ġdida li tinħoloq ħadd ingħata b'ċens ta' 65 sena. Vella spjega wkoll li se tkun qed tingħata biċċa mill-baħar biex isiru pontuns temporanji fis-sajf għax fix-xitwa jkunu jistgħu jitneħħew minħabba l-maltemp.